Ma kull ġurnata li tgħaddi l-pressjoni qed tiżdied fuq il-Gvern, Robert Abela jinsab affaċċjat b'excessive deficit procedure iżda qed iħalli lil ta' madwaru itajru l-flus bla doċċ. Fuq qudiemnet il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo illi għadu kif nefaq miljuni mit-taxxi tagħna biex organizza festival f'Manuel Island filwaqt li ħalla lill-Kummissarju tal-Films iberbaq €9,000,000 biex sar video ta' 10 minuti. Quddiem dawn ir-realtajiet il-Ministru tal-Finanzi żamm fommu sieket fl-aħħar jiem u tkellem biss meta kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News b'karwana jfarfar minn kull tip ta' responsabilità billi xeħed kollox f'ħoġor Clayton Bartolo. Inti kif ippermettejt illi jintefaq kważi €9,000,000 fuq film ta' 10 minuti? Kif dejjem nirrepeti f'każijiet bħal dawn, il-Ministeru tal-Finanzi alloka r-riżorsi meħtieġa lil kull Ministeru. Kull Ministeru għandu is-saffi tiegħu ta' kif il-mod dawk il-finanzi eventwalment jiġu approvati, ġifieri d-diretturi ġenerali, kif ukoll permanent secretaries fl-aħħar mill-aħħar sta għal kull Ministeru li jonfoq kif dejjem tennejt ir-risorsi li jkun ingħata bl-aktar mod għaqli possibbli. Clyde Karwana der viżibilment skomdu meta pressat biex iwieġeb dwar din in-nefqa li ħarġet tal-filmat ta' 10 minuti, nefqa ta' €9,000,000 li ħafna qed jikkunsidrawha bħala ħela ta' flus. Inti bħala Ministru tal-Finanzi taqbel illi intefqu kważi €9,000,000 fuq dan il-filmat? Naħseb illi kull Ministeru jrid jara l-aħjar mod kif jonfqu il-flus li jiġu allokati lejhom. Jiġifieri f'dawn iċ-ċirkostanzi nifhem dak li qed jintqal fil-medja u naħseb illi l-Ministeru rilevanti għandu jara illi jkun hemm l-aħjar infiq possibbli. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech kien protagonist f'dan il-video, miegħu kien hemm il-komiku David Williams u jingħad li Grech saħansitra kera setup għalih personali identiku għal dak li jintuża f'Hollywood. Sissa il-Gvern għadu qed jiddefendi b'saħħa lil Johan Grech, persuna li ġej mill-qalba tal-Partit Laburista tant li kienu koll involut fil-kampanji elettorali tal-Labor.